Fil-jum magħruf bħala Black Friday, madwar id-dinja bosta jipprofittaw ruhom il-prezzijiet imraħsa li joffru l-ħwienet. Il-tradizzjoni tal-Black Friday oriġinat fl-Istati Uniti, l-għada tal-jum imsejjaħ bħala Thanksgiving u komplet tinfirex madwar l-Ewropa. Kull ma jmur din qed issir aktar popolari fostna l-Maltin u aktar milli fuq ġurnata waħda tkun mifruxa fuq weekend sħiħ. Bħalissa qegħdin taslima fejn minn kmieni filgħodu nies bdew jinġabru għal din il-ġurnata tan speċjali tal-Black Friday, mimlija biskontijiet speċjali fejn in-nies jistgħu jiffrankaw xi ħaġa tal-flus. Aħna ġejna nsaqsu lin-nies dwar l-opinjoni tagħhom tal-Black Friday u jekk jippreferux jixtru fil-ħwienet jew online. Staqsejna lil uħud minn dawk li ġew fil-ħwienet minn kmieni dwar jekk dan huwiex jum li jkunu qed jistennew. Bosta wiġbu iva, imma oħrajn qalu ma jqogħdux jistennew li tiġi l-ġurnata tal-Black Friday biex jaqbdu jixtru xi ħaġa li jkollhom bżonn. Iva, issibna għad discount so. Mhux daqshekk, imma inħobb niġi nara xawl. Tajjeb, u tifranka xi ħaġa, dejjem aħjar. Le, ta' mhux daqshekk. La qegħdin hawn. Iva. Insomma, ma tantx, imma ngħidlek il-verità, ġejna nduru naqra. Dwar jekk jippreferux jixtru online jew iduru fil-ħwienet, sibna opinjonijiet differenti. Kien hemm min qal li jixtri kemm fil-ħwienet kif ukoll minn fuq l-internet, filwaqt li oħrajn iktar iħobbu iduru fil-ħwienet. Aħjar fil-ħwienet għax l-oġġett qed naraw nippruvaħ. Dak nippreferi. Jiena nippreferi nipprova. Tnej nixtru. Għalija niġi fil-ħwienet. Għatfali jħobbu jixtru ħafna online. Nipprova rrid għax ma jogħġobnix u mbagħad nagħmel bih. Mit-tnejn nagħmel. Ħwienet. Aħjar fil-ħwienet u għax tipprova. Meta tixtri online ġili jiġik xi ħaġa u ma jkunx jiġik u mbagħad. Intant ftit ilu l-Kamra Negozji Żaru Medji nediet pjattaforma ġdida online li tiġbor fil-xawisa ta' negozji lokali f'post wieħed li bdew joffru l-iskontijiet marbuta ma' din il-ġurnata. Dan is-sit elettroniku blackfridaymalta.eu qed jirkeb fuq il-fatt li matul il-pandemija ħafna aktar nies saru jħobbu jixtru online. Dan is-sit diġà qed jagħti viżibilità lil 200 kumpanija u negozju fis-suq lokali u dawk li jixtiequ jżidu s-servizzi u l-iskontijiet tagħhom jistgħu joħolqu profil minn fuq il-pjattaforma stess.